Fi kliem il-Ministru Ian Borg kienu l-operaturi tad-dajes illi ma femux il-konċessjoni li ħarġet minn Transport Malta, kummenti li waslu wara li l-istess awtorità ipposponiet b'mod temporanju l-qbil li kien sar ma' operatur illi ħafidejh is-servizz ta' lanċa bejn Malta u Kemmuna. Ma sarx U-turn, jiena qed nifhem illi Transport Malta minn dak li kienet qiegħda tassorbi indunat illi ħafna mill-operaturi ma fehmux ir-remit tal-konċessjoni li ħarġet. Skont stqarrija uffiċjali dan il-pass qed jittieħed wara li Transport Malta analizzat id-diskussjoni li kienet qed issir fuq il-qbil li ġie ppubblikat fl-aħħar jiem, iżda il-verità hi li Transport Malta irċeviet kritika kbira għal din il-mossa. Bl-Assoċjazzjoni Awċija tat-Turiżmu, il-GTA, tajt li dan il-ftehim kien ser joħloq monopolju b'detriment tal diversi awċini. Issa Transport Malta se tkun qed tikkunsidra u tevalwa l-aspetti kollha ta' dan is-servizz bil-baħar lejn Kemmuna, fosthom l-aspett operattiv u l-faċilitajiet ta' imbark. Intqal li fi żmien li ġej Transport Malta se tkun qed tikkomunika d-deċiżjoni ta' reviżjoni fuq dik li tissejjaħ il-Port Notice. Bil-pjan oriġinali kien ċari li kienet ser issir diskriminazzjoni kontra diversi operaturi awċin u kien għalhekk li quddiem pressjoni kbira il-Gvern għażel li jagħmel din il-U-turn.